Fil-jum li fih kien żvelat li d-deputat nazzjonalista Claudio Grech ma qalx il-verità taħt ġurament, wieħed kien jistenna reazzjoni min-naħa tal-kap tiegħu Simon Busuttil. Iżda din ir-reazzjoni baqgħet ma waslitx tant li f'attività politika f'Biżebbuġa il-Prim Ministru Joseph Muscat staqsa x'passi biħsibu jieħu Simon Busuttil fil-konfront tad-deputat parlamentari tiegħu. Kap tal-Oppożizzjoni ma jistax jibqa' negattiv biss. Ma jistax jibqa' biss illi jitkellem, immissa fil-każ ta' Claudio Grech irid jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni illum qabel għada x'ħajamel f'każ ta' membru tal-Oppożizzjoni illi ma qalx l-affarijiet bil-fatti quddiem il-Parlament. Il-Prim Ministru fakkar lil Simon Busuttil li issa l-ballun qiegħed f'saqajh sabiex juri kemm verament kapaċi jgħaddi mill-paroli għal fatti. Issa għandu deputat illi ma qalx il-fatti quddiem il-Public Accounts Committee. X'ħajamel il-kap tal-Oppożizzjoni issa l-mument li jurina bil-fatti li mhux kliem biss kif nissospetta li huwa kliem illi għandu l-kap tal-Oppożizzjoni u għandu sfida kbira ta' kredibilità. Kredibilità illi il-poplu diġà qed jiġġudikah tagħha. Il-ħadd filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni kellu l-opportunità li jagħti reazzjoni tiegħu dwar il-każ ta' Claudio Grech hekk kif kien skedat intervent politiku minn Simon Busuttil fuq Radio 101. Iżda f'intervent tiktar minn nofsija, Busuttil ma lissinx kelma waħda dwar is-suġġett. Dan biex kważi 5 sigħat wara irreaġixxa permezz ta' tweet fejn qal li għalih mhux kollox jgħaddi. Żied li mhuwiex Mr. Anything Goes sakemm jikseb il-voti. Minkejja dan baqa' ma qalx passi se jieħu fil-konfront ta' Grech. Fi-stqarrija b'reazzjoni għal din l-istorja l-Partit Laburista saħaq li f'din is-sitwazzjoni Simon Busuttil għandu deċiżjoni x'jieħu jew ineħħel il-membru parlamentari tiegħu mill-Parlament jew ikompli jodos fid-diżonestà u l-ipokrezija politika li tiddefinih bħala politiku tal-passat.